lodwa ta' fil-ħodu hekk kif jien niftaħ għajnejja kemm fis-saħħa u kemm fil-mart dejjem hemm insibek dejja u għalhekk inti r-raġuni ta' tbissima ta' fuq fommi ma nixbaqat insejjaħlek inħobbok għażiża ommi kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel insibek ma' ġenbi f'kull xkil forsi diffiċli nsib il-kliem jien bik fajti qalbi għal dejjem tfur bi-kliem kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel nixtieq li ta' dan ikollok jien għax xi kultant illura nżomm bek għalkemm tgħin insellem lek għażiża ma kull ċans li inti kollok tisimek faħħarni man-nies għax dejjem furija bija turini imħabba bla qis intalek ġojjel prezzjuż li nusbrak f'sinċerità għax ma intrabbejtni napprezza l-akbar umiltà kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel insibek ma' ġenbi f'kull xkil forsi diffiċli nsib il-kliem jien bik fajti qalbi għal dejjem tfur bi-kliem kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel nixtieq li ta' dan ikollok jien għax xi kultant illura nżomm bek għalkemm tgħin insellem lek għażiża nitolbok ma titlaqni qatt naf li bħalek ma nsib lil ħadd miegħek naqsam kull sentiment u qalbi niftaħ verament kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel nixtieq li ta' dan ikollok jien għax xi kultant illura nżomm bek għalkemm tgħin insellem lek għażiża għażiża